Il-kuntratti tal-kiri tal-ajruplani li għandha bħalissa l-Airmalta waslu biex jintemmu. Fid-dawl ta' dan il-linja nazzjonali tal-Ajru qalet li tammira biex tbiddel il-flotta kollha tagħha. Fi staqrrija maħruġa tard is-sibt fil-għaxija, l-Airmalta qalet li se tagħżel ajruplani ġodda biex tkun fl-aqwa pożizzjoni strateġika possibbli. Qalet li se tmur l-ajruplani li joperaw b'teknologija moderna b'anqas emissjonijiet u li jaħlu bejn 15 għal 18% anqas fuel. Skont l-Airmalta b'hekk se tifranka 12 miljun euro fis-sena. Biex tbiddel il-flotta tagħha l-Airmalta ħolqot kariga ġdida dik ta' kap responsabbli għar-reviżjoni strateġika tal-flotta. Kariga li se tkun okkupata mill-kaptan Gatt li fl-Airmalta diġà kien jokkupa l-kariga ta' kap uffiċjal responsabbli mill-flight operations. Bħalissa t-tmexxija tal-Airmalta qed tara kemm il-ħaddiema tagħha se jaċċettaw li jirtiraw kmieni biex tkun tista' ssalva mill-kriżi finanzjarja li qed tiffaċċja.